Fl-aħħar jiem qamet kwistjoni sħiħa sempliċiment għax għalliema tal-matematika Ġoanna Mallija espremiet tħassib serju dwar is-sistema ġdida tas-SEK waqt programm televiżiv. Dan wara li fl-aħħar xhur kienet ħarġet ċirkolari mill-Ministru Clifton Grima fejn l-għalliema ittieħdilhom id-dritt milli jitkellmu dwar il-professjoni tagħhom fuq il-medja. Mistiedna waqt tendru għat-support on RTK 103, Ġoanna Mallija qalet li jitemmen li għandha tkun libera li tesprimi l-opinjoni tagħha. Kieku jiena sejra nirrappreżenta l-iskola, iva, għax qed nirrappreżenta l-iskola. Imma jiena qed nirrappreżenta lili bħala Ġoanna, jiena l-fil tiegħi mat-tfal. U jiena wara kollox dan qed jiena stajt ħadd is-sajt u jiena x'ħanieħu bil-ħammur u jinqala dal-ħesel kollu. Infatti hu nqala ħesel kemm trid. Imma tfal għalfejn ħajjibqgħu għaddejjin b'dis-sistema għandek minnhom stress enormi. Għalfejn. Matul din il-ġimgħa Mallija ġiet imwissija mill-iskola fejn taħdem eżatt wara li qasmet l-opinjonijiet tagħha fuq televiżjoni biex darb'oħra titlob permess biex tmur titkellem pubblikament. Brabta ma' dan l-MUT bdiet petizzjoni nazzjonali sabiex titneħħa din il-forma ta' ċensura. Ġoanna Mallija qalet li ġieli jiġu ġranet fejn l-istudenti jkollhom 5 assessjar f'ġurnata waħda. B'dan qed joħloq ilhom stress kbir minflok jiffukaw fuq l-edukazzjoni. It-tfal ma llittihom xi ħaġa miż dan assessment. Mela jekk jiena ħanejdilhom assessment hemm il-biża. Mela diġà bdejna li daw mhux ħajektjaw kif jektjaw is-soltu. Jekk jien mhux ħanejdilhom assessment imma jiena ħanieħu xi marka minn dan il-group work, ħankun qed nikdeb. Allura hemm biża kontinwa. Kif qed fil-programm għandek tfal meta tgħidilhom għandna test, jibżaw ma jiġu skola. Dan apparti li fakret kif hemm numru ta' tfal bi problemi personali b'dan l-assessjar kontinwu żgur mhux forsi mhux qed jgħinhom. Aħna nafu biċ-ċar li llum għandek parents li m'għandhomx ċans joqogħdu ma' tfal jew hemm problemi soċjali d-dar. Mela dawk li huma l-batuti u li inti tajthom homework li ħajkun għall-assessment, dawk l-tfal li l-inqas ibbenefikaw mis-sistema. Għax mhumiex fortunati li l-mamma ħatejdilhom ħanoqgħod ħdejk ħanagħmlu l-homework. U inti minnu tiġbor maximum marks. Il-Partit Nazzjonalista minn tiegħu ikkundanna bis-saħħa kull intimidazzjoni li qed issir fuq l-għalliema.